Ħamsa Ibrahim Mahmoud, Somalu ta' 29 sena nżamm arrestat wara tressa l-qorti akkużat li attakka persuna u seraqlu mobile. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-ħamis fil-għaxija l-asta tal-Pulizija tal-Marsa irċeviet rapport li persuna kienet miexja fi triq Deċembru 13 ġiet attakkata u nsteraq il-mobile tagħha. Meta il-vittma ħarġet mill-assa, indunat li l-allegat aggressur kien għaddej minn quddiem l-assa u il-vittma reġgħet daħlet fl-assa biex tafżhom. L-imputat qed ikun akkużat ukoll li reżista l-arrest mill-pulizija. Fl-arrest instabu 5 pakketti allegatament droga sintetika u għaġimix li jgħix ħajja kriminali u li riċediv. L-akkużat li qal li ma jaħdimx wieġeb mhux ħati għall-akkużi mill-ġoba kontrih. Tristan Carter ta' 25 sena li jgħix il-fgura inżamm arrestat wara tressa l-qorti mixri li allegatament kien qiegħed jitraffika id-droga, kokaina u kannabis. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li l-erba' li għadda l-akkużat kien qiegħed isuq vettura u twaqqaf minn uffiċjali tal-leża. Intqal li l-akkużat allegatament qallhom biex ma jinformawx lill-pulizija għaliex kellu xi ħaġa fil-karozza. Ġie spjegat li l-pulizija ġiet informata u għamlet tfittxijiet fil-karozza u anke f'daru fejn fil-żewġ distanzi allegatament instabet id-droga mhux għall-użu personali. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest waqt li l-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi mill-ġuba kontrih. Chanel Farrugia ta' 29 sena li tgħix Bormla inżammet arrestata wara li tresqet il-qorti mixlija li serqet 450 euro fi flus kontanti waqt li raġel kien qiegħed isarraf il-fliexken tal-plastik. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-każ seħħ fl-aħħar tax-xahar li għadda ħdej magna li sarraf il-fliexken fit-triq salib tal-Marsa fil-Marsa. Intqal ukoll li allegatament hija serqet dawn il-flus mill-karozza tal-vittma. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest tal-akkużata. Farrugia li qalet li ma taħdimx wieġbet mhux ħatja għall-akkużi mill-ġuba kontrija.